L-ekumeniżmu huwa dak il-moviment fost l-insara, fost il-knejjes insara biex nerġgħu niskopru u ngħixu l-għaqda li rrid Ġesu fost dawk li jimxu warajh. Sfortunatament ħafna sekli ilu seħħew firdiet kbar fil-Knisja. Madwar 1000 sena ilu seħħet il-firda bejn il-Knisja ta' Ruma u l-Knejjes Ortodossi. Mbagħad madwar 500 sena ilu seħħet firda kbira oħra bejn il-Knisja ta' Ruma u l-Knejjes li nsejħulhom Protestanti jew aħjar l-Knejjes li twildu mir-riforma li beda Martinu Luteru. Din hija pjaga kbira fil-Knisja, il-firda. Imma l-grazzja ta' Alla ftit iktar minn 100 sena ilu beda moviment fost l-insara jissejjaħ il-moviment ekumeniku, fejn insara minn knejjes differenti jibdew jitkellmu flimkien, jibdew jiddiskutu u jersqu aktar lejn xulxin. L-ekumeniżmu jitratta ir-relazzjoni ma' nsara oħrajn. Dawn mhumiex membri ta' reliġjonijiet oħra. Reliġjonijiet oħra nifhmu bihom il-Musulmani, il-Lut, il-Buddisti, il-Hindu, il-membri tal-moviment tal-Baħaj. Dawn huma reliġjonijiet oħra, nies li mhumiex mamdin. Id-dialogu magħhom jissejjaħ dialogu interreliġjuż. L-ekumeniżmu mhuwiex hekk. L-ekumeniżmu jitratta dialogu ma' nsar oħrajn. Jiġifieri ma' nies li huma mamdin, nies li jemnu fit-Trinità qaddisa Alla wieħed 3 persuni, f'Ġesu Kristu li bent Alla li sar bniedem u għammar fostna bata mietu qam minn bejn l-imwiet, li bat l-Ispiritu Santu. Għandna l-istess skrittura, għandna l-istess mamudija li taqqadna fl-imkien. Għaldaqstant l-ekumeniżmu jitratta dialogu mela mhux ma' membri ta' reliġjonijiet oħra, imma ma' membri ta' knejjes oħra, ma' nsara oħra ħutna li diġà għandna ħafna komuni magħhom. Id-dialogu ekumeniku huwa parti mill-missjoni tal-Knisja. U l-insara ta' dawn il-knejjes kollha jagħmlu minn kollox biex jersqu aktar lejn xulxin f'din il-mixja li tqarribna aktar lejn xulxin biex aħna jekk Alla jrid inkunu dak li talab Ġesu lejliet il-passjoni tiegħu li nkunu ħaġa waħda fih.